Għabdu għafu il-biografija ta' Mario Vella. Ħana bada minn għandek dan il-ritrat partikolari li talali iktar minn darba waħda. Tijak bħala tifel u d-dim typewriter. Xin l-istoria hemm? Dejjem kelli affinità xi ftit jew għal-kitba dejjem kienu jogħġbuni il-kliem u l-kostruzzjoni ta' sentenzi u l-komunikazzjoni. Il-komunikazzjoni li tqanqal bil-Malti. Ovvjament, dak ir-ritratt kien meħud meta kont żgħir u nippoża jisni fidil. Probabbilment. Ma kien meħud għand naħseb fid-dar ta' nanti, fejn kont nqatta l-parti kbira tal-ħin fil-weekends tiegħi, meta kont żgħir. U l-parti kbira tal-ħin kien imqatta nara barrax ta' films. U neduka ruħi tramite ċ-ċinema. Iċ-ċinema kien l-ewwel imħabba tiegħi. U probabbli l-ikbar imħabba tiegħi ukoll fil-feħdan il-mediums artistiċi għandek. U konti ġa speċa qed tikteb affarijiet li huma kreattivi f'dik il-ħabba. Le, askont noħlom li nikkrea jew li kelli l-kapaċitajiet li nikkrea xi ħaġa. Pjuttost anzi kelli ħafna issues b'mistħija u b'komplessità inferjorità jiena nikber u bħalma jiġri forsi again ma nixtieqx niddeġenera f'diskussjonijiet ta' klassijiet soċjali, ma nħoss li klassi soċjali li twilet fiha jien mhijiex waħda li taġevola dawn il-mezzi ta' espressjoni, jisu il-prattiċità u l-utilitarianizmu huwa preġat ferm iktar. L-abilità li toħlom ma tantx ninvestu fija. Jisu importanti li teduka ruħek u li teduka ruħek għax permezz ta' edukazzjoni tista' taċċedi għall-impjieg deċenti. Li hija xi ħaġa estremament riduttiva fil-verità. Naturalment meta kont iżgħar u anke sa l-għoxrinijat tiegħi ma tantx kont kapaċi nkun konxju ta' din ir-riduttività speċi, ma f'xi punt sirt konxju tagħha u provajt b'xi mod insib il-mod tiegħi kif naħrab minn din kif taqgħod il-konfini mondani. Dawn il-konfini domestiċi imposti fuq xejn kontra d-domestiċità ġifieri, ma naħseb il-mużika kienet l-apprezzament ta' mużika kien turning point kbir f'ħajti. Ma qabel ma wasal dal-apprezzament, kellek aspirazzjonijiet oħrajn, forsi informati bit-trobbija ta' bin il-ħaddiem? Xejn. Ma kellekx aspirazzjonijiet? Le, l-aspirazzjonijiet tiegħi kienu li bħal ġenerazzjonijiet ta' qabli nsib impjieg stabbli u li nrabbi familja, I guess. Fl-ewwel waħda kelli riżultati imħaltin, u fit-tieni waħda fallejt totalment. Ma meta tajt fallejt totalment għax irreġettajt inti l-idea u le ġest ġitek. L-idea ta' familja nsiba idea attrajenta ħafna u xi ħaġa li kapaċi ninvesti ruħi fija ħafna. Ma kellux ikun hekk ħabba sitwazzjonijiet komplikati, ta' fent. Il-ħajja qatt ma tiżvolġi eżattament kif tixtieq int jew kif tippjana int. Però li trabbi familja xi ħaġa serja u li tirrikjedi sagrifiċċju u selflessness konsiderevoli speċi. Bħala tifel
il-messaġġi li kont qed tirċievi kienet biex li tkun konformi ma' dan Minnaħa it-template. ta' familja tiegħi, però forsi biex nreġġa' r-rota ftit lura jien hemm differenzi sostanzjali bejn it-trobbija minnaħa ta' ommi tal-familja jew il-personalitajiet li jeżistu fuq naħa ta' ommi tal-familja u naħa ta' missieri. Fuq naħa ta' missieri dejjem kienu nies iktar square, konformi, li onestament kemm nissew bewwet u ieħor. M'għandhom xejn interessanti xi jgħidu, ma naħsibx li f'45 sena qatt smajt xi ħaġa interessanti ħirġa minn membru tal-familja minn naħa ta' missieri. Fuq in-naħa l-oħra, fuq il-familja tan-naħa ta' ommi huma personalitajiet erratiċi ħafna, flawed għal Alla. Imma monija b'ċertu joie de vivre li naħseb jiena kont imdakkar sew minnu. Ommi kienet waħda mill-kbar fost ħuta u għamma sfatni qsa pjuttost kmini f'ħajta ta' 48 sena kienet il-fat ħajjita. Għaldaqstant assumiet rwol kemm xejn matriarkali fil-konfront ta' ħuta u jien spiss kont nkun preżenti tagging along ta' tifel li kont kienet iġġorni miegħi u kien żmien eċċitanti ħafna għaliex ġejt introdott għal bosta pjaċiri li ma kontx familjari magħhom dak iż-żmien. Jien niftakar xena rikorrenti f'moħħi huwa mmur dar tan-nannun ġif missier ommi li kien naxxari u nidħol fil-kamra ta' wieħed mit-tiet tiegħi li kellu din il-gwardarobba li kienet miftuħa fin-nofs u qalb il-ġinsijiet u l-abbiljamenti li kienu derriger dak iż-żmien kont Li kienu xiex? derriger u ta' żmien, kienu l-moda ta' żmienhom. Kienu kun hemm arma tan-nar fuq il-xelluk tal-gwardarobba, center breda tal-ħamsa kienu kaċċaturi ovvjament, u poster life size ta' Bruce Lee. Kienet taħlita ta' nies li kellhom fissa fuq il-kultura popolari ta' żmienhom u fuq interessat f'varji delizzi u anke vizzi, jekk irid nkun onest, li permezz tagħhom ġejt kif taqbad ġejt espost għal numru ta' affarijiet li forsi stajt ġejt espost għalihom ħafna aktar tard f'ħajti f'kuntesti oħra. Ħaġa interessanti wkoll. Bħal xi ġifieri bħal din l-arma, pereżempju, jew anke forsi xi idejat li kienu. Anke affarijiet dubjużi bħal Umar, isma' jelgħu ħanurrik film ħad itgħallem u jurrik xi film erotiku ġifieri. Porno. Borderline porno. Quasi porno. Ħwejjeġ li probabbli fi żminijiet woke tal-lum mitqisu immensament deplorabli u probabbilment borderline abużivi. Xi ħaġa li ma naqbix magħha mind jew ġifieri. Forsi ma kienx il-mod ideali kif strambi għax jaf jgħidulek le s-sess huwa żmien il-liberalizmu totali għalfejn qed nagħmlu tabu s-sess. Probabbli. Imma li kien hemm kemm kellek iż-żmien jiġifieri meta ġejt esposta għal 8 snin. 9 snin. Mhux daqshekk konformi man-normi ġifieri. Imma illum meta naħarsu lejha llum dak iż-żmien ma kienx xi ħaġa spettakolarment partikolari, qed tifhimni? U qed nagħti daqsxejn sfond għax naħseb li dan l-isfond jixħed daqsxejn dawl fuq kemm il-personaġġ u kemm il-mużika li żvolġiet mill-personaġġ tiegħi. U niftakar li konna esposti minn kmieni għal ċertu umorizmu pervers. Per eżempju, niftakar li kien hemm din id-drawa li meta l-aħwazzijiet jiġu lura mix-xogħol kienu jintefgħu miġema fil-bitħa u kienu hemm it-tfal
ta' kulħadd preżenti, ġifieri l-kuġini kollha konna preżenti u uħut mit-tzijiet li kellhom sens tumorizmu partikolarment kattif u pervers kienu jqogħdu jippuntaw lejn id-difetti fiżiċi ta' tfal. Rajna f'ċetta għandha t-tifla tagħha widnejja qisu ta' dambu daqt it-tir speċi u liħor għandu sninu mqabżin speċi. U da bil-ġenituri ta' bil-ġenituri preżenti kulħadd jieħu għalih u kulħadd jirribatti il-ġenituri ta' ċetta dak każ kienu jieħdu għalihom jew kienu jieħdu għalihom u kienu hemm l-argumenti isteriċi u jina nżid pjuttost komiċi, imma wara sija kien ikun qisu xejn u allura in a way għalija kienu l-ordni tal-ġurnata, l-imġiba kienet l-ordni tal-ġurnata u ma nistax ngħid li konna partikolarment danneġġati minna biex inkun. Jista' jkun li jenet? Ma nafx, mux tibbanalizza. Mux ħanazzarda xi ħaġa hekk, għenet ma nafx, ġast ngħid stat ta' fatt u nirrakkonta. Li trabbi qoxra forsi ma nafx. Ma ħej ngħidu li t-tolleranza għal ċertu kontroversi sa minn ċkuniti kienet kbira speċi kont imrawin fija. U niftakar per eżempju memorja ċar, daqt ngħidhomx niddubita kemm nies jiġu fuq il-podcast jirrakkontaw l-stejjer simili. Serta di xorta qatt ma. Kienu imqarċin ħafna naħa Tommy u speċi u ma nistax ngħid. Kemm kienu waħwa? Xi sitta minn għalija. U ma nistax ngħid li ma ħadxejn minnhom speċi l-Vina Rebelluża u ħarġa problem minn hemm ġejja. Nixtieq naħseb li llum hija daqsxejn iktar kultivata u hemm iktar daqsxejn erudizzjoni hekk magħha. Sfond u ħsieb warajja. Ma niftakar per eżempju. Imma the penchant for disruption u chaos. For trouble. Minn hemm ġej. Niftakar per eżempju episodju memorabbli fejn waqt li ommi kienet tmur tixtri mant il-ħanut tal-merċa bil-mexi dak iż-żmien kienet għadja nafta nofsija jew whatever iddu kienu iġeldu li jenna l-kuġinu jilabu l-flus fuqna, ġifieri kienu flok boxing gloves jorbtulna srivet ma subajna xaħat kien joqgħod fil-bib attent f'kas li ommi titfaċċa mal-kantuniera biex waqfuna immedjatament. Ġiommu kienet ix-xerif f'dal-kontest. Ix-xerif kienet pjuttost naiv fil-verità, kien jagħmlu l-affarijiet minn wara dara. Ovvjament ma kienx ħad approva faċilment minn dawn il-digressions. U kienu literalment iġeldu li u il-kuġin tiegħi li kien xi sena u nofs ikbar kellu reach itwal minn tiegħi daqstant kont nitlef dejjem. U kif kont titlef? X'kien jimmarka t-telfa li inti tarren? U le, ma konx niġi knocked out jew xi ħaġa, ma ovvjament biex jirnexxi ninkwadrah b'daqqa kienet diffiċli ħabba differenza fir-riċ kont iktar naqla jien milli jaqlaw definitivament. U kien jgħabu l-flus fuqna meta jaraw l-lom minn ġejja. Kienu jgħidu, ġejja fil-isbeġi, u kollox, jirġiġi għan normal, jisu xħat maġara xejn, kien daqxin s-sigretan, kien eċitanti ħafna, tu tikber, dejjem kollok ċertu fascinu bla adulti. Li paradossalment, mbagħad jinqaleb kollox meta tibda tikber, jibda jikber il-fascinu tiegħek fuq in-nies li huma iżgħar minnek, paradossalment. Kienu familja ikkulurita biex inkun diplomatiku. Imma daw affarijiet li l-in minn norma, biex jew nisma' jgħidu li ħafna affarijiet, però it-tmeninijiet kienu żmienijiet għax inti fit-tmeninijiet skizofreniċi ħafna u mhumiex daqshekk barra minn norma kien dal-affarijiet kienu. Fejn trabejt inti minn dejjem l-imġar? L-imġar ma dak iż-żmien konna għadda ħafna ħin in-naxxar. Mbagħad ovvjament meta kbirt u spiċċajt l-edukazzjoni primarja u fis-sekondarja spiċċajt maqtuħ ħafna minn dik in-naħa tal-familja. Jien kont naħdem qed niftakar ma' tiju minn tiegħek ma kienx jidher ma naħsibx li kien hekk, fl-istess ma naħsibx li kien daqshekk. Ma nix għarfien nsemmu smi. Le.
Ma le ma di anzi Ma ġifieri ma dawn l-affarijiet. Għaddis kien jidher ma jista' jkun minn naħa l-oħra. Le minti nafal meqtejt le dak minn naħa l-oħra tal-familja. Dan l-affarijiet b'xi mod jew ieħor ċertli li sabu irwieħhom fil-mużika tiegħi u fil-mod kif nesprimi ruħi u nipproġetta ruħi pubblikament, ovvjament. U kif tinterpreta d-dinja u żbiex, kif ninterpreta d-dinja hija xi ħaġa li hija ever changing, speċi. Imma naħseb li għandek dil-qoxra biex ta' anka l-ismerrija l-woke informala. Il-tolleranza għal ċertu forsi behavior meqjus divis fil-parametri ideoloġiċi tal-ġurnata tal-lum xiftit jawis ġej minn hemm, bla dubju ta' xejn. Imma kienet edukazzjoni wkoll, ġifieri, kienu nies li jħobbu ħafna l-mużika wkoll u ċ-ċinema, restrettiv dak li jassorbu, ovvjament, ma l-ewwel impatt tiegħi ma' pop culture, speċi, hemmhekk seħħ, ġifieri. U kienu żminijiet volatile ħafna il-taqbida bejn il-Labour u l-PN kienet fil-qoċċata tagħha dak iż-żmien, episodi violenti kienu l-ordni tal-ġurnata. Sarħilu li probabbilment il-ħwejjeġ li qegħdin jiġru llum il-ġurnata huma ħafna iktar danneġġanti għas-soċjetà mid-dannu li nħoloq dak iż-żmien għalkemm ma tantx tista' tifredhom minn. U l-familja tiegħek kienet fuq in-naħa laburista. Razza, ġifieri minn toffjana kemm in-naħa Tommi u kemm in-naħa ta' missieri, ġifieri għalihom Mintoff kien demigod li ma jista' jiġi iddubitat qatt. Ovvjament jien dejjem kelli biżmien, mhux dejjem, insomma, biżmien rabbejt ċertu antipatija lejn dan ix-xorta ta' fanatiżmu li tant għaqbu tikattar fl-imħuħ tan-nies in ġenerali u għax esperjenzajta di persona tu familti, speċi iktar u iktar nirriġetta dawn l-allat follot snejdilhom jien. Le, li xi ħaġa ma tistax tkun xettiku dwarha hija assurda. Hija assurda u interament inaċċettabbli. U l-kuġini tiegħek kienu jkunu ġifieri kienu attivisti fil-partit. Le, attivist mhux m'hemmx qed tkun għandha mal-graffiti fis-sens ta' Le. Le. Niżjed li kien kun hemm xi wieħed ikisser xi gażin tal-Partit Nazzjonalista okkażjonalment. Dak kienet il-melja tal-attiviżmu. Interessanti, stati trobbija. Imma kienet edukazzjoni kif qed l-speċi nara f'dik in-naħa tal-familja il-milja ta' l-umanità fil-fragilità u fil-nuqqasijiet kollha tagħha u għalkemm forsi ċertu metodi huma dibattibli speċjalment jekk tgħaddihom mill-arbi l-ideoloġiku tal-lum il-ġurnata, xorta bil-mod tagħhom kien hemm ħafna ħabba u ħafna kif taqbad tgħid rieda li wieħed jgħix u li jerda l-mudullun tal-ħajja biex inkun onest. Ovvjament meta tikber u teduka kemm xejn iktar u hekk tista' tpoġġihom iktar fil-kuntest ġust tagħhom. U x'inhu l-kuntest ġust ta' qed tgħid li tiskużhom għax fil-kuntest anzi l-lum nara ċertu fallibiltajiet li mhux niddeplora ma li naħseb tajjeb wieħed joqgħod daqsxejn il-bot minnhom speċi. U mela, But I didn't know better fis-sens. M'hemmx lok li nkun resentful jew judgmental wisq speċi.
Anka għax inti spiex ta' il-konklużjoni tiegħek kienet li ma kienx daqshekk danneġġanti taħseb l-esperjenza. Jiena ma nħoss li kienet hekk, forsi naf semmi għal ħjesmaw il-podcast u nies li għandhom ċertu idea tiegħi jaħsbuhom mod ieħor. Ma affarijhom at the end of the day qed biex nagħmel il-każ tiegħi. Le, ma sabiħ li m'għandekx riżentimenti għall-affarijiet li forsi tqis mhumiex tal-aqwa xorta.